ħajja titlu just graf fiction, pero huwa wkoll il-ħolma tiegħi naħseb il-ħolma ta' kull artist li xi darba tella l-bini solista tiegħek għalija kien il-ħolma. Dawn il-kwadri nħadmu kollha s-sena l-oħra, 2019, fl-għal Deċembru. Ovvjament tinnutaw li ħafna minnhom jifuqgħu fuq iż-żorri, mhux diċiment għax jihom iż-żorri, imma għal raġuni toqrajn. L-ewwel għax meta tkun familjari ħafna ma' ċertu ambjent, forsi ma tapprezzax daqshekk u tieħu for granted, u allura pruvajt infittex x'inhu sabir jew forsi mhux daqshekk sabir fl-ambjent ta' madwar, nipprova nanalizzah ftit aktar. Raġuni oħra għaliex hemm ħafna xogħlijiet li juru żżurri hija li jiena ħobb nirrepeti l-istess suġġett. U dan nagħmlu għaliex meta tirrepeti jiena nħoss li dik it-trik impatu biex tkun iktar kreattiv. Kif se tagħmel l-istess suġġett, imma ma tinterpretah b'mod differenti li kwadru s'interpreti ma jiġix bħal kwadru ieħor. Bħala timeline mod ieħor aktarx bdejn il-kwadri żgħar u dak ħsib fihom bħala sketches u ġeneralment hu iktar spontani il-kwadri kbar naħseb li hemm varjetà fihom, ebbut minnhom li huma iktar sfumati bħal dak il-kwadru tem. Oħrajn fejn il-brushstrokes huma ħafna iktar evidenti, bostant xi kwadri li qegħdin fil-kamra l-oħra, imma hemm kwadri oħrajn fejn il-main theme huwa s-simplifikazzjoni tas-suġġett. Skużawni ma m'inhiex naraf dak li ktib tagħti. Għara xogħlijiet bl-akriet ħalli huma l-maġġor parti tagħhom, għandu kważi b'ċinċiżjonijiet li nħadmu fl-istudio tal-iskola tal-arti u hawnhekk nixtieq ngħid grazzi partikolari lilna Borġ li bbenefikajt ħafna mill-arfin estensiv tiegħu mill-esperjenza tiegħu fil-qasam tal-inċiżjoni. Il-fatt kieku ma kienx jagħmilha tiegħu ma kienx isiru dawn l-inċiżjonijiet. Għallu forsi mhuwiex daqshekk familjari ma' l-inċiżjoni li jiġri huwa li inti tibda biċċa ram, cover plate, tiksiha bix-xema, tħaffer id-disin fix-xema, imma titniżel fl-aġtu. Allura l-aġtu ħajaqta fejn ħaffirt id-disin, jibda jaqta ram, imma x-xema ma jagħmilha xi. Imbagħad meta tispiċċa bid-disin fuq il-cover plate, ħadpoġġi l-linka, tneħħ fil-linka żejda u tipprintja bidejn. U suppost. Dawn il-xogħlijiet jiena qishom ukoll bħala id-djarju tiegħi għaliex kollha jfakruni xi ħaġa, jew jfakruni fil-mument li kont hemm għaliex mort, jew niftakar fil-waqtiet li kont qed inpinġi dawn il-kwadri minn xiex kont għaddej prima kamra pinġejthom eċetera. Għal aktar informazzjoni tistgħu mbagħad tikkapriċinawni. Nixtieq nagħlaq xi ringrazzjamenti. L-għalab grazzi kbira l-kuratur, l-dottor Kristina Tart, l-ideat tijaw, għalum ħafna biex nintella din il-birja, u minna għalum nisgur ma kienieċ tkun birja ta' jimma da' skeni. Nil-ingrazzja u koll l-staff u l-management ta' Palazzo de Piro, li jieħdu l-inizjattiva li għatu spazju l-artisti, zomu dawn iż-żewġ dik mammar għal esibizzjonijiet ta' artisti. Palazzo de Piro għat jieħdu ħsieb ukoll il-catering tal-lejla. Ringrazzjamenti għal nies li għedin il-nizla fil-katargun sa' nerġa' nirrepetihom. Però nixtieq ukoll nsemmi xi nies li mhumiex il-nizla fil-katargun primarjament lill-Ramona Zan Formosa li hija artista wkoll, artista tal-pjanu li vera għenitni ħafna bil-loġistika, grazzi ħafna Ramona. U nirringrazzja wkoll il-membri tal-familja li qed jagħtu daqqatit il-lejla nirringrazzja wkoll. Daħanet nirringrazzja lilkom kollha li attendew. Oh, no, I'm just going to say that I'm going to say that.